fuq dil-biċċa xogħol tal-balluta li miseħx distra. Isu, tipo, jiena vera nammira daw l-ħut tal-graffiti u daw l-NGOs. Mort narom fatti, mort semmek u koll, anka jinħat interessu mort semmek jien. Għamlu xi 3 days daw mek. Speċ ta' il-bajja tal-baluta hija vera żgħira. Diġà jkun hemm ħafna dajes. Wis dajes. Oh yes, mhux Biex nżidu mol tal-katamaran. Periklu da. Da kien periklu da. Da mhux qed jara. L-ewwel ħaġa nagħmel jien ukoll da l-importanti. Li meta nagħmel clean up norganizzar l-ewwel il-periklu li nara għax minn ħaġa ħadd gost tinqeleb hekk. Jiġi accident u jifħedet. Allura ħaġa, da periklu kien di. Da on Sunday għaddejna minn hemmhekk bil-karozza għax kien sabiħ, il-temp kien weekend sabiħ. Da kien mill-inqas mid-dajsa ġol-bajja hemmhekk da. Tista' tgħidli kif diħel da katamaran plus hemm il-water polo hemmhekk pitch. U plus in-nies jomu. Da biss sa di ma tafix inkom ma tafux di. Diġà tigergru nies tad-dajes qed igergru. Min qed imur il-Bajja ta' Santa Marija, il-Bajja ta' Santa Marija u l-oħra u tal-hotel. San Niklaus jgħidula plus Għawdex ukoll. Da għax issa m'għamlux il-fast ferry mill-belt għal Għawdex da u dika moħħu fil-ħin dak qed jgħaddu minn hemmhekk bl-speed tagħmel mowġa u tagħmel mowġa da ta' 2 meters, 1 meter, da allura jkunu hemmhekk. Daw id-dajs jiċċaqalqu, it's not fun anymore, ma toqgħodx bid-dajsa hemmhekk ma ġati gergru. Ma kellix idea. Yeah, it's happening. Yeah. Muraħseb diħel dak l-speed ġol balluta. Ma nistax nifhem. Ġennata li kienet ma nafx mamlux il-ħomok sewa. Meta jkun qed jasal meta jkun ġej biex jiddokja naħseb jirrallenta l-speed. L-speed. Ma xorta, ma ġiet id-dajsa mhux hemmhekk u daw ħajkunu fin-nofs u n-nies mhux qed jgħumu hemmhekk. Jien iktar istradi l-ħaġa li ma nistgħux naraw roqa vojta f'dal pajjiż li ma narawx kif ħanimlew għas-siment u kif ħanamlu lira minna u kif ħanabbużaw. Biex meta tara ma nafx rajtix ma naqasna fej rajt, ma speċjal rajt dan id-drone shot ritratt mill-ajru. U tara speċ ta' hemm ruqa vera żgħira li għadna ma missejniex u hemmhekk ħanitfgħu istramol ta' katamaran ukoll. Bħal speċ ta' bro, ħalli naqa' fucking nifs importa. Ma nistax imma kif jituhom permessi. Ma nistax tifhem. Da li era il-Planning Authority ma nistax tifhem. Party financing għajdu dik. Il-flus qed jagħmlu kollox. Dak li qed jiġri Malta, il-flus qed jagħmlu kollox.